ونلqaw l-ewwel kantant li għandi għalikom illum, sinjuri u sinjuri, nagħtu merħba lil Franklin Kalleja. Immu Franklin fil-lift, f'dan sibtek kif għattilkom ħanibdew niltaqgħu mal-kantanti. Tajjeb Franklin, grazzi. Mela, nitolbok tpoġġi fuq is-siġġu tad-deb għaliex jekk smajt nisew. Mela, litra l-Franklin tajt xi ħaġa hekk. Aziz Franklin, ma kienet xejn faċli għalija li niktiblek din litra fuq sibtek għal ħafna raġunijiet. Hija qafsa ta' qalb kbira li ilni ma narak għal daw is-snin kollha. Jien niftakrek żgħir u nafek tikber ħdejna l-fgura. Kont isek wieħed mit-tfal tiegħi. Jien nawguralek minn qalbi. U ngħidlek li nħobbok ħafna. Dejjem tiegħek l-eks ġara Charmaine. U Charmaine, mux tal-li kitbitlek litra, imma tal-li ġit propri tiltaqaw miegħek fuq sibtek, nagħtu merħba lil Charmaine li qiegħda hawnhekk. Emmi Charmaine! Hello. Hello. Għandek il-rigal, poġġi. Issa tiftħu xal-issa il-rigal għax forsi fiħxi reklam jewek. Mela, Charmaine, ikolli nsaqsik, kif tħossok? Emozjonata ħafna bħalissa, imma qed nieħu gost li qiegħda nerġa' narak wara dan iż-żmien kollu. Inti tafu żgħir li dinna naqra hekk. Ifhimni, kien tifel żgħir, ħelu, simpatiku ħafna. U għajna miegħek għattinda wkoll li kont waslu l-iskola u għajdinna naqra. Kont waslu l-iskola għax dak kien jibża daqsxejn fil-karozzi. Dak iż-żmien kont naħdu niġi għalih, jiġifieri naħdu mat-tifla tiegħi l-iskola wara kien jgħidli ħa niġi miegħek id-dar, ħa noqogħdu nilagħbu, bħal ngħidlu mela l kienu jieklu flimkien jilagħbu. Biddew kont daqrek jiġifieri. Jaf kemm biddiltu ħriqi, u żver. Biddewkom naħm għaref. U kif tiddiskribihim mal-Franklin issa? Jina naraħna għaf tiegħu hekk, imma minn dejjem kien għaref. Kien kważi isu fidih da jitfallu ħora daqs kemm kien kwiet. Kemm ilkom qed tiltaqgħu jidinna naqra ħalli telespettaturi jkunu jafu. Ftit l-aħħar li rajtu naħseb kellu xi 8 snin, issa għandek 22, ġifieri ilu xi 14 sena. Però ħanajdlek xorta bqajt insegwi ħera x'kont inħobbu daqshekk ukoll it-tifel tiegħi, ġifieri. Kemm ħelu. Għalija vera. Jiena speech. Vera ħelu, għandha idea kif sħinsil, ċed nagħti l-trot, mela tu applawsi ieħor sinjura, ġvera biex ġiet hawnhekk. Ngħidilkom Charmaine, ma kienx faċli għalija li tiġi hawnhekk magħna llum xarna fil-li. Għamilta xi hekk. Ħandu naqax kellimtu xejn. Franklin, li kolli nsaqsi lilek nimmaġina li kif kelmitna wkoll Charmaine dwarek. Inti naħseb li mmissjajta wkoll lil Charmaine u żvera. Kif qed tajti naħseb l-aħħar li rajta vera kon żgħir, allura ma tantx isni għandi daqshekk memorja. Taf kif? Kif issa jkun? Tiftakarni imma, mhux hekk? Tiftakarix? Ma tiftakarnix kif jista' jkun. Xi avventurek forsi jiftakar ejja malaj. Avventura meta kien żgħir niftakar kellu dawk it-3 snin hekk. Kelli kelba jiena, kont kelli nkollha dried food hekk tagħha u kien imur hekk kien jaħsbu ħelu ta' ċokolata kien imur kien joqgħod jisraqilha minn ġol bowl li kien ta' tifel li kien imma sewwa. Li kell tal-lif, ġifieri hekk forsi naf. Qed tara far Charmaine imma jew qas idea m'għandek. Għandi idea tagħha, ngħidu idea. Sorry, vera, sorry, imma. Bis-serjetà. Meta kont żgħir. Vera, wejja. Ma qas idea tagħha m'għandek Charmaine. Kien toqgħod il-fgura kont toqgħod. Il-fgura fl-istess wejja, ġara kont, tiegħek kien. Ejja. Ir-raġel tiegħi dakara. Ejja. Naf kemm rabbejnik flimkien, aħna tiġix tgħidli li m'intix qed tarafna ta' ma dof. Sorry, aqtaw guys, aqtaw hi. Sorry, se tibqa' tilaq. M'intix tindulek itnejjek bik. Sorry Ryan. Sorry Ryan. Ho paċenzja, ho Qed jipprovi jilagħba tal-iblaħ biex taqwa mhux qed jarafha. Ma ftakarix, ho paċenzja, ma ftakarix. Missek tistħi, dak ir-rispett li ħaqna aħna. Le, ho ftakarix. Rabbietek. Ma tiftakarx. Unna jom ma tiftakarx fil-klassi. Għalfejn ħadd kompli telaq. Jina naf kollox u inti ma tafx. Għalfejn ħadd kompli telaq. Le, kien hemm bejnietna. Jiddispjaċini Ryan. Però ħna ltqajna, sorry waħda, tajtu. Naf li vera forsi nħraqt, inti stajt kdibt naqra Franklin. Ila snin.
Frank, Ila snin is-segwi ħodik fuq il-television. Illum għax għamlek koraġ ġiet. Għamiltlek vera pass biex ġejt għamlek qoddim daw kulħadd. Sajdib rassa vera, Baqa fulek, xaqqaset jati kasek, ta' pasi mux għati jarfek, ta' pasi mux ma għati jarfek. rafiex, vera ma rafiex. Għax ma rafiex. Jkunu kont mort l-Ingilterra inti. ħalik. Biex tibda fuq it-train. Inna Merida skemm kienet konna Nanna Meri la mejta. Ma żgur, ma dak iż-żmien kont ili nafu mela jiena l-bira nafek. Issa jiena niftakarek titwilet jiena. ħajqot jilaba ta' pasi mux għati jarfek, ejja. Ħadd hawnhekk issa nkomplu għaddejjin. Ġiblaw buffu kollok. Ħu paċenzja. Missek tistħi. Missek tistħi. All right. Tal-kangaru blajta. U di blajta u Jgħid fuq għed nitkellmu! Max miskija. Mandi għadu. Għasni flan nitkellem. Mux ħan iġilda, da. Diħar, xata vera kienet. Mux ħan iġilda. Mabsib, tini ċans kan iħu nifs. Għax, ħampoġġina.